Sinjuri, insemmilkom l-għakom għal-programmi ħormi sensi la pjazza l-lum l-4 12 ta' april 2017. Nistri nibda billi najt li skont sħarix tal-autorità ta' xandiri publikat fl-axħar sijat ta' riżultati b'saħħithom lil dan il-programm li bejn it-tnejn u l-ġimgħa kien ikkonfermat pala fost l-aktar programm segwit f'din il-faxxa ta' ħin. Bumilta nirringrazzjawkom tal-appoġġ tagħkom u nwedukom milli se nkomplu naħdmu bla qiegħda bħala tim bl-iskop illi namlu u natukom programmi ta' kwalità u ta' attwalità fu risposti għal mistoqsijiet tagħkom kemm dak li għandu x'jaqsam mal-ġrid kurrenti mal-politika diversi affarijiet. One News intant li jixxandar fis-7:09 immedjatament wara pjazza jikseb id-doppju tal-udjenzi ta' Net News li huwa il-kompetitur dirett tiegħu bil-bulletin jixxandar fl-istess ħin. F'ċerti jiem id-differenza hija aktar minn hekk. One News jilħaq l-ogħla udjenza b'63,000 telespettatur fil-waqt li Net News għandu l-ogħla udjenza fil-livell ta' 35,000. Fil-waqt li għal 4 ijiem fil-ġimgħa One News jaqbes il-50,000 telespettaturi Net News qatt ma jagħmel dan. U dan huwa riżultat ta' sodisfazzjon għall-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One illi fl-aħħar jiem kellha news portal tagħha ssir aktar infittxija fost dawk bil-lingwa Maltija u fost l-iktar sit elettroniku mfittex f'pajjiżna. Intant One Radio wkoll reġgħu l-aktar stazzjon tar-radju segwit b'udjenzi li baqgħu tajbin ħafna u li għaddu sew lil dawk ta' stazzjonijiet oħrajn. Mill-ġdid nirringrazzjawkom tal-appoġġ. Mela, niftu diskussjoni tagħna għal-lejla. Se nintroduċi lill-mistiedna li għandi lil-Viki Scicluna li hija l-Kummissarju tal-Ġustizzja. Iżda hija Kummissarju tal-Ġustizzja b'differenza l-raġuni li Sinjura Scicluna hija tmexxi tribunal illi hija ntiża biex tagħti ċans ieħor lil dawk li jkunu inqabdu bil-possess sempliċi ta' droga u li minflok jgħaddu quddiem maġistrat taħt arrest għall-inqas jittirataw ċans ieħor billi jmorru quddiem dan it-tribunal. Nilqa' lis-Sinjura Scicluna magħna. Selimlek. Illum kien hemm konferenza stampa li kienet pjuttost interessanti għaliex illum jalaq propju sentejn minn twaqqaf dan it-tribunal u li saru emendi importanti fil-liġi. Issa f'din il-liġi għaddejna minn proċess ta' persuna tkun arrestata fuq possess ta' droga tiġi tintbagħat quddiem maġistrat u jista' jeħel anki l-ħabs. Tajjeb, issa din id-darba tingħataw iċ-ċans permezz ta' dan it-tribunal. Sentejlu kif qed tajt inbidlet il-liġi u ma kienx biss bidla fil-liġi, hija bidla naraw issa f'mentalità li qiegħda tixxerred. In-nies ma baqgħux imorru l-qorti u qegħdin jiġu tribunal. Differenza kbira tat-tribunal apparti li hemm ċerta formalità xorta, ċerta regolamenti, il-biż deċenti u affarijiet hekk bħal qorti. Tribunal. Però mbagħad il-persuna wara li jkun daħal hemmhekk jinduna li hemm differenza. Differenza u li il-crime ma ġiex importanti, ma tibqax importanti. Għal dak il-punt, il-pulizija jkunu interrogaw, tkellmu miegħu u rrid nagħmel ukoll bracket li l-pulizija ma jżommux in-nies 48 hours kif jittihom il-liġi. Għana titkellmu dwar possess sempliċi, bej wieħed u ta' doża waħda jew tnejn l-iktar. 2 grammi kokaina, 2 grammi eroina, inqas minn 2 pinnoli jew inqas u inqas minn 3.5 grammi cannabis. Dawk huma meqjusin bħala simple possession. U l-pulizija wkoll ma jeħdux jitkellmu man-nies, jagħmlu interrogazzjoni, jkun hemm statement, però ma jżommuhomx 48 hours kompleti. Probabbilment il-ħin tal-interrogazzjoni. Kemm jista' jkun jibatuhom hemm, speċjalment min ikun inqabad bil-kannabis għal volja drugs are drugs, imma min inqabad bil-kannabis. Jista' jkun hemm il-perċezzjoni tan-nies li jaħsbu okej, il-liġi nbidlet għaliex forsi qed nimxu ma' żminijiet, però min jista' jirraġuna wkoll li forsi qed nillaxkaw. Tajmen inti li qed nillaxkaw jew hija sforzi l-bidla fis-soċjetà li jeħtieġ li jsir hekk? Kien hemm min ħaseb hekk, qabel ma ħarġet din il-liġi kien hemm min ħaseb hekk u kien hemm ċerta kritika. Però fil-fatt li qegħdin nagħmlu flok qegħdin nagħmlu l-enfasi fuq arrest, qorti u l-kriminalità qed nagħmlu enfasi fuq il-kura. Mela x'qed jiġri li l-persuni flok marru l-qorti ġara li ġara u telqu lem, aħna qegħdin nagħtuhom attenzjoni personali individwali. In-numri kif għadna dalodu huma kbar. L-ammont ta' nies li rajna huma kbar, 1045 cases. 1045 persuna.
każ. Dan f'temp ta' sentejn qed ngħidu? Laqqa sentej, sena u nofs. Sena u Għax nofs. bdejna effettivament naħdmu f'Settembru 2015. So. Ġifieri n-numri huma sbieħ, però apparti mill-numri huma kbar u ġejna up to date, ġifieri minn ħajinqabad mhux se jinstenna snin iktar. Sewa. Within 3 months dan il-persuna ħajder qudiemna u nkunu ħlisnija. Però iktar minn hekk, il-persuna huwa ċ-ċentru, huwa ċ-ċentru ta' din il-liġi ġdida. Dik hija differenza kbira. Mela, għandi kollegat miegħi lill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici li kien il-promotur ewlieni tal-bidla din il-liġi. Nsellimlek, Ministru. Nsellem lek Karlu, nsellem lil-Vicker, smajt il-voċi tagħha fuq il-programm. Ministru, sentejn ilu saret din ir-riforma minflok ikun hemm il-kriminalizzazzjoni ta' dawk li nqabdu bil-possess sempliċi ta' droga qed ingħataw iċ-ċans għal riforma, ċans li bitwiddiba l-inqas jew multa sempliċi kapaċi ibidlu d-direzzjoni ta' ħajjithom. Iva, jiena nisab kuntent ħafna li wara sentejn daħlet liġi radikali u hawnhekk qed nikkwota aġġettiv li uża l-imħallef Vanni Bonello dal-għodu f'seminar li kellna, liġi radikali, groundbreaking, illi għamlet bidla bħal din u ndrat bidla koraġġuża li waslet biex il-poplu qed iħares lejn din il-liġi b'mod pożittiv. Il-bidla hija illi min ikollu possess ta' droga flok jiġi trattat bħala kriminal u jitressaq il-qorti bl-affarijiet kollha li nafu bihom, jersaq minflok quddiem min jista' jteħlajnuna. U dik hija xi ħaġa sabiħa ferm u mlitni b'ħafna sodisfazzjon għax tara first hand il-ġid li l-bidla tista' tagħmel. Ministru, kif kont nispjega jew staqsejt ukoll il-Viki Xikluna hawnhekk il-fatt li hemm jista' jkollu perċezzjoni li l-gvern qed jillaxka milli jżomm l-awtorità tiegħu jew pont tal-ħadid fuq l-abbuż ta' droga. Ma f'din iċ-ċirkostanza, il-gvern għażel illi jmur iktar fuq kwestjoni ta' kura, prevenzjoni, iktar twiddiba milli jkun il-papa li jaqbad il-frosta u jiffrosta lil uliedu jgħid isma' ħaqek tmur il-ħabs. U dik hija li qed tgħid inti Karl hija l-bidla li għamilna. Għalina fil-fema tagħna li inti tiġġieled it-traffikar ta' droga u tkisser it-traffikar ta' droga ma tagħmlux billi tkisser il-vittmi ġenwini ta' droga. Minnu vittma ġenwina ta' droga irridu ngħinuh mhux inkissruh. It-traffikant però rridu nħarxu il-ġlieda kontra tiegħu għaliex huwa dak illi qed jagħmel ħsara f'pajjiżu. U naħseb dak li għamilna waslet biex ngħinu iktar lil minnu ġenwin u nsaħħu il-ġlieda kontra traffikar ta' droga għaliex bekk għandna iktar nies li qed noħorġuhom mill-vizzju u allura fil-mument li noħorġuhom fil-vizzju qed indajfu lil min huwa traffikantu jaqla l-flus billi jbieħ droga. Ministru, rivoluzzjonarja f'dan kollu għal fatt li l-gvern, jew il-kella l-autorità kompetenti f'dan il-każ it-tribunal li twaqqaf apposta jimmulta lil dawk li jitresqu quddiem u jinstabu ħati ta' dan il-possess. Però l-gvern mhux qed iżomm il-flus għalih. Illum esperjenzajna fatt li l-gvern għadda dawn il-flejjes lill-organizzazzjonijiet li jieħdu ssieb il-kura ta' persuni li huma vittmi ta' droga. Iva, dina xi ħaġa li ġiet b'mod naturali għaliex ġiet kellimni Liz Vassallo għalt li Ministru għalt li aħna mill-multi ta' drogi tal-possess sempliċi ġifri li jkollhom kwantitajiet żgħar għandna fil-kont dak iż-żmien għalt li 70,000 euro, llum tal-ewwel 80,000 euro. Hemm minnhom qed jħallsu bil-mod għalhekk għadhom saħħlux kollha f'daqqa imma on paper għandna 80,000 euro. Għalt x'għan nagħmlu bihom? Jiena bqajt inħares li għattilha għazġit nifrasi di li minn daw ħajtlu fil-kont għatra nużawhom biex nagħtuhom lura lill-aġenziji li qed jagħmlu ġid ma' n-nies illi huma vittmi ta' droga. Qabel mhux hekk kien jiġri, qabel jekk kien hemm multa joħodha l-qorti u l-qorti ddaħħalha mal-erarju tal-gvern. Illum għall-ewwel darba qbadna dawk il-flus u qassamnihom mal-għaqdiet li jgħinu kontra li jgħinu f'riabilitazzjoni. U allura għandna l-oażi is-setqa u l-Caritas li tajnuhom 15,000 euro kull wieħed. U kollha saqsejthom tilhom għandkom idea x'ħad tagħmlu bihom qalu li diġà nfaqrihom daw għax nafu fejn ħajmorru speċi nafu eżatt x'ħan nixtru bihom. U din hija xi ħaġa sabiħa u turi kif il-gvern biddel drastikament il-mod ta' kif qed jimxi fil-konfront tal-vittmi ġenwini ta' droga. Ministru Bonnici, aħna nawguralek lajt it-tajjeb. Issa ngħidlek xi ħaġa oħra qabel. Mela le, għalzi. Mela, żgur Karl li ma nistgħux ngħidu li allura solvejna kollox, jiġifieri jien mhux se noqgħod ngħid għax speċi għaddew sentejn u l-liġi ndrat
m'għandniex fejn inbidlu. Sew. U llum pereżempju rajt, kelli proposta interessanti mill-maġistratura, mill-ġudikanti. Fejn qaluli il-liġi li għandna llum fejn għandha x'taqsam il-kultivazzjoni tal-kannabis, minkejja li biddilniha u ftaħniha, jista' jkun li hemm lok li niftħuha iktar, jiġifieri biex persuna illi tikkultiva pjanta għall-użu personali tagħha, Sewa. ma tispiċċax il-ħabs. U naħseb illi din hija pass ieħor il-qudiem rridu nikkonsidraw bis-serjetà. Jiġifieri, qed nifmek sew, persuna, xi aħna kellna każi u anki petizzjonijiet għal rilaxx ta' ċertu persuni, eċetera, li nqabdu fuq possess ta' pjanti, eċetera, li jekk persuna tinqabad bi pjanta kapaċi ma teħilx il-ħabs iżda tista' tkun amministrattiva wkoll. Ekku, ġifieri bil-riforma li għamilna, ħnedna li jekk tinqabad bi pjanta, tista' ma tmurx il-ħabs bil-fors u fil-fatt il-qrati qed jaraw jekk għax inti se jkollok pjanta Ċirkostanzi hu. bila daqsi u pjanta żgħira. U qalu li fejn il-pjanta hija żgħira hemmhekk mhux qed jimponu ħabs. Issa l-maġistratura qalet, isma' ninsew għall-mument tal-pjanta x'issa jkollok żewġ pjanti żgħar li jkunu iżgħar minn pjanta waħda kbira. Ekku. Għaliex ma tħallux f'idejna u naraw aħna jekk dik il-kultivazzjoni kienet ċarqużu personali. Fid-diskrezzjoni hemmhekk tidħol. Talbu d-diskrezzjoni, naħseb dik hija xi ħaġa li hija tajba ħafna fis-sens li hemm blok ta' diskussjoni dwarha u naħseb illi il-fatt li ġejja mill-ġudikatura stess. Ekku. Naħseb it carries a lot of weight. Ekku. Nirringrazzjak Ministru Bonnici kif edna, nawguralek il-lajt it-tajjeb. Lejt it-tajjeb lilek u lil Viki. Mela, Grazzi. Viki, interessanti din il-biċċa xogħol li qed ġejja min-naħa tal-Maġistratura biex ikun hemm id-diskrezzjoni tal-ġudikant dwar jekk il-każ imeritax ħabs jew ammenda ngħidu multa. Yes. Kif għatlek fil-bidu, qed tinbidel mentalità. Mentalità u mod kif nħarsu lejn l-affarijiet qed tidħol il-kelma care. Dalodu kellna dan il-round table Sewa, seminar sewa. u diversi nies semmew il-kelma care. Fil-fatt il-liġi jisima trattament mhux priġunerija. Sew. Allura, immur lura sekonda wkoll għal dak li għat li inti fuq il-laxkar tal-liġi. Maħniex qed nilaxkaw, anzi qed nagħtu attenzjoni personali lin-nies. U qegħdin inżommu għammana, per eżempju, jekk xi ħadd jiġi għandu problema, mhux jeħel penali u jitlaq, jiena nkun irid nerġa' narah biqbil miegħu, niftehmu l ħanerġgħu nintaqgħu. In the meantime ħanaraw x'għajnuna għandu bżonn. Allura il-persuna mhux tal-li qed nillaxkaw, qabel kon iktar laxki fis-sens li n-nies kienu jidħlu joħorġu minn qorti. Illum qegħdin jidħlu hemmhekk u kif juru anki l-figuri minn 1045 każ li minnhom 800 plus kienu Maltin, żammejna 32 persuna tribunal qed niffilterjaw dawk in-nies li jkunu għamlu żball jew bravura għadhom żgħażagħ u għamlu ġennata. Marru parti, marru ġennata u sfortunatament inqabdu. Għamen imur piknik u għamen ikun għadhom żgħar. U jridu jagħmlu din il-ħaġa. Jinqabdu u jgħidu jiena ma rridx naf biha iktar. Ħadd il-lezzjoni. Għaxi konsegwenza t-tieni Allura darba. dawk qegħdin niffilterjaw u jibqa' din. U t-tieni darba xiġri? It-tieni darba, allura jekk jippersisti dak li jkun, mela ma kienx żball ta' darba. Sewa. Dana qed juża. Mela t-tieni darba nirreferuh il-board, il-Drug Offenders Rehabilitation Board li mmexxi mill-imħallef Giovanni Bonello, il-persuna tidher hemmhekk u minn hemmhekk jaraw ftit care plan ma' social worker u jgħinu dik il-persuna. Importanti li dik l-għajnuna hija ta' bil-fors, hija imposta. Fimtek. Irridu jagħmluha bil-fors. Mela, a propositu, għandi kollegat mija jissa l-Ġezmin Xkembri li huwa d-direttur tas-set Anselm Lek Sur Xkembri. Nsellim lek għalilek, l-Viki semmija kollha u l-telespettaturi kollha tiegħek. Mela, xtaqt l-ewelet rridu nagħmlu ċara, l-ħadd ma jista' jistigmatizza lil ċertu settur ta' soċjetà rigward l-abuż ta' droga li ġdin tinsab mill-livelli ta' fuq sa' iħnet. U ħadd ma jista' jgħid li m'hemm familja waħda li hija nadifa minn persuna li mhijiex vittma jew persuna li tista' tabbuża mid-droga. Il-problema hija mifruxa, hija soċjetà bħala ħaddieħor u maħniex nippretendu li aħna din xi soċjetà mpoġġija ġo xi bozza. Però ir-realtà hija di. Fil-watt li l-gvern tagħmel l-isforzi jew inkella l-awtoritajiet nazzjonali tagħmlu l-isforzi kollha tagħhom bl-iskop li jedukaw u jkomplu jagħtu l-kura personali liż-żgħażagħ għax iktar iż-żgħażagħ li ovvjament jikkonsmawha, però anke kbar, xorta waħda jidher li hawn diffużjoni tal-użu tad-droga u jekk tippreokkupakx di. Le, bla dubju ta' xejn, droga joħodha min joħodha kif għattajb ħafna
inti wkoll Karl, droga m'għandix klassijiet soċjali. Ġifieri hija sustanza li sfortunatament tagħmel ħsara across the board klassijiet soċjali. Kull fejn hemm użu ta' droga jinkwetani minħabba l-effetti li din iġġib biss fuq il-persuna li qed joħodha, effetti fiżiċi, psikoloġiċi, soċjali, imma tħalli wkoll effett kemm fuq il-familja tiegħu u anke fuq is-soċjetà mod in ġenerali. Issa, b'din is-sistema li daħlet issa sentejn ilu donnu it-taffa ftit il-pis ta' min ikun għamel bravura u jingħata dan iċ-ċans. U dan iċ-ċans naħseb li fl-għajnejn is-setqa għandha titħares mod pożittiv u xek. Iva, bla dubju ta' xejn, ġifieri naħseb jiena din l-att ġdid li daħal fis-seħħ sentejn ilu jippermetti nies li minħabba li jinstab fuqhom possess sempliċi ta' droga minflok dawn in-nies jgħaddu mill-kurituri tal-qrati tagħna, mill-proċeduri tal-qrati, jgħaddu minn sistema li żgur Sinjura Vicky Scicluna iddeskrivit mod tajjeb, u allura dawn mhux biss allura qegħdin inneħħu l-burden amministrattiv minn fuq il-qrati tagħna, imma wkoll dawn in-nies qegħdin ngħinuhom biex dik l-istigma li sfortunatament tiġi u allura ħafna drabi tissarraf ukoll f'nuqqas ta' xogħol minħabba li jista' jkun kondotta tagħhom turi li kellhom dan il-każ partikolari. Dan kollu nistgħu dawn in-nies ngħinuhom milli niskansaw ma fl-istess ħin kif semmit ukoll Vicky dawn in-nies li sfortunatament forsi jaw f'din il-problema, aħna mhux biss nikkundannawhom intuhom multa, imma wkoll nofrulhom terapija u riabilitazzjoni. Fl-aħħar nett, mill-esperjenza tiegħek, persuni li jkunu għaddew minn dan il-proċess ta' tribunal, ġew immultati, eċċetera, jekk jitalmux tassew il-lezzjoni tagħhom qegħdin? Ġifieri aħna kif semmit nerġa' ngħid tajjeb Vicky Scicluna, aħna għal dawn in-nies narawhom strettament mhux fl-istanza l-ewwel istanza fejn huma jidhru quddiem il-kummissarju u din ittihom il-multa. Imma narawhom fit-tieni istanza meta dawna il-kelma hija reġedivi, meta dawn jidhru tieni darba mela, sewwa. U dawn jiġu referuti. Barra minn hekk li rid ngħid tajjeb xi ħaġa wkoll jista' jkun li semmit ukoll li l-Kummissarju naf żgur li Sinjura Scicluna tagħmilha din tista' wkoll tirreferi nies mod volontarju. Ġifieri għalkemm li jiġi meta jiddu l-ewwel darba qudiemha ma tippermettilix li dawn jiġu referuti bil-fors biex insemmi biex nuża dik it-teknoloġija. Imma hemm nies li anke jekk jidru l-ewwel darba jitgħinhom li jiġu referuti għal dan il-board li semma li allura hemmhekk is-social workers tagħna, is-social workers tal-Caritas, is-social workers tal-Oasi ikunu jistgħu jgħinuhom biex jaħdmu fuq il-problemi tagħhom. Jasmine, jiena staqt li nsellimlek billi nitolbok twassal minnaħa tat-tim tagħna ta' pjazza, it-tislijiet tagħna u solidarjetà kollha tagħna lil care workers kollha li jaħdmu mal-Aġenzija Set għax-xogħol siewi ħafna li jagħmlu fis-soċjetà magħna u nawguraw lilek u lill-komplement tal-istaff tiegħek il-komplement tal-għajt it-tajjeb. Grazzi ħafna Karl lilek, nawguralek għid qaddis lilek u lill-kollegi kollha tiegħek. Saħħit. Saħħa. Mela, ħanidu pawza ta' ftit minuti, kif niġu lura se nkomplu niddiskutu rigward dan is-suġġett għax għandna wkoll ta' mistednin oħrajn li se jitkellmu jagħtu l-kontribut tagħhom rigward dan is-suġġett ta' sew sensittivi pamana. Nilqakom lura tini parti tal-programm Pjazza flimkien ma' Vicky Scicluna li għal-Kummissarju responsabbli minn dan it-Tribunal Speċjali li twaqqaf sentejn ilu bl-iskop li jiġu jidhru qudiemu każijiet ta' persuni li nqabdu possess sempliċi ta' droga u riforma kif waslet biex tbiddel il-mod ta' kif aħna bħala soċjetà nħarsu lejn dawk il-vittmi li jaqgħu fl-użu ta' droga. Tkellimna ma' diversi esponenti s'issa anke inkluż il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici li spjega anki l-opinjoni tal-Gvern rigward dawn il-każijiet u l-mod ta' kif jixtieq jikkombatti din il-pjaga fis-soċjetà. Vicky, kienu interventi pjuttost interessanti, però li laqatni l-aktar huwa l-enfasi li qed jingħata rigward mhux biss illi jingħata l-kura lil persuna li għandu bżonn għall-inqas jinduna li qed jagħmel ħażin, però għall-inqas il-Gvern mhux qed ikun ngħid ara għamilna multa u neħdu l-flejjes biex inkomplu nkattru il-kaxxa ta' Malta. Anzi dawn il-flejjes qed jiġu ritornati lura lejn dawk l-organizzazzjonijiet illi jagħtu l-impenn kollu tagħhom biex jgħinu lin-nies f'din il-problema. Ġust.
ġust li qed niġbru. Importanti nagħmlu għal differenza bejn multa u penali. Għaliex multa hija dik li tingħata l-qorti u tista' tiġi mibdula f'ħabs. Sewa. U din hija penali, fil-fatt hija kontravenzjoni. Fimtek. Hija kontravenzjoni. U importanti ngħidu wkoll li dina ma tidirx fil-kondotta. Din il-first time offender. Ġifieri, persuna li tinqabad u titressa quddiem it-tribunal fuq possess sempliċi, għaliex dik kienet preokkupazzjoni ta' ħafna żgħażagħ li sfortunatament spiċċaw marru parti, inqabdu pinnola, inqabdu gramma, u jispiċċaw fil-pedina kriminali tagħhom imtabna li kellhom il-possess. Din id-darba. Ma tidirx fil-kondotta. U dik hija inċentiv jiena meta jiġu qudiemi u ngħidilhom issa ħadd lezzjoni għajdli ma rridx nar iktar droga u ngħidlu apparti minn hekk issa għandek ċans li tagħlaq din il-kapitlu, għamilt l-esperiment li rrid tagħmel, għalaq dan il-kapitlu u kompli bħajtek bl-istudju għaliex irrid ngħid għandna kif qal Mr. Xkembri għandna kull kwalità ta' nies ħadd jiġu qudiemna. Kull kwalità ta' età. Livell ta' soċjetà. Xejn. Allura jkun hemm min qed jistudja, hemm min qed jistudja. Għandu professjonijiet u diġà. Qed jistudja l-università u ma jaqbillux li jitlef il-kors. Allura inċentiv ieħor għalihom jieħdu gost li żbaljaw dak. Insomma, il-ġustizzja tieħu forma aktar umana. Ħafna. Diki. Ħafna. Nilqa' miegħi lil Anġlu Fenek, segretarju amministrattiv tal-Caritas. Sur Fenek, il-żmien ma nisma' leħnek u nieħu gost li jitkollegat magħna. Nsellimlek, Karl. Nsellem it-telespettaturi, nsellem is-Sinjura Xikluna u nifraħlek tas-servej tal-Awtorità tax-Xandir. Grazzi ħafna, Sur Fenek. Mela, nitkellmu fuq dan is-suġġett li huwa suġġett li ovvjament tal-Caritas, il-Caritas hija ħaġa waħda mal-għajnuna li tingħata lil persuni li ibatu mill-kondizzjoni, mhux kondizzjoni, mill-viċċju tad-droga. Walda stan xtaqt li nisma l-opinjoni mill-opinjoni tal-Caritas rigward din ir-riforma ħadmitx jew le fl-għajnejn il-Caritas. Aħna mill-bidunet konna favur din ir-riforma. Aħna nemnu li bniedem ittieħed tieni ċans biex jirriforma ruħu. U din il-liġi li għamilna din riforma li tenna biex jiġu iktar nies jasqu lejn il-Caritas. Għax min jidher qudiem it-tribunal jiġi forsi f'sessieħ u jarsaq lejn għal iktar għajnuna. Aħna tajjeb ngħidlek Karl li biex nżommu l-programm ħaj għandna impjegati 50 full-time u 20 part-time. U kieku ma jkunx l-istat li għenna kważi b'90% tal-ispejjeż kieku aħna ma nkampawx. Infatti da 15,000 li tawna, diġà l-esti ġimgħa d-dieħla ħan ixtru van għal bżonnijiet tal-Caritas. Dan sa jkun Sant'Anna fejn hemm il-priġunieri. Issa jekk qed infehmek x'inhu l-programm tal-priġunieri ngħidlek ukoll. Tajjeb huwa van second hand imma għandu tajjeb ħafna. Tal għandna bżonnu bħal ħobs biex li għamlu l-affarijiet u l-bżonnijiet li għandna bżonn. Xa jagħmel dal-van, Anġlu? Dan il-van biex iżuru residenti biex nixtru l-affarijiet u l-bżonnijiet ta' kuljum. U għandna karozza mikrija, nwafqu lila u jkollna l-van u nifrankaw l-spejjeż. Sewa. Fl-aħħar ovvjament, jiena nixtieqek bl-esperjenza kollha tiegħek li issa jlek is-snin taħdem mal-Caritas. 20 sena, Karl. Jgħaddi żmien, u għaddi niftakar naħdem miegħek f'vesti oħra. Il-Union. Ekku. General Workers Union. Ekku. Però il-verità hija di. Il-Caritas tagħmel xogħol illi ma tistax timmonetizzah fis-soċjetà tagħna, però tagħmel xogħol li ġenerazzjonijiet iwasslu għal ġenerazzjoni oħra. U naf xed ngħid għaliex naf nies illi llum huma ġenituri għaddew mill-Caritas u saru anki huma issa għalliema biex jirriformaw żgħażagħ oħrajn. Kelma tiegħek li żgħażagħ tal-lum. Permettili. Iva. Illum anke l-employers ma għadhomx bħalma kienu 25 sena ilu jekk ikollhom wieħed għandu problema ta' droga jkeċċuh. Sew. Illum ħafna employers iċemplu lilna, jgħidilna għandna wieħed bil-problema, jibgħatu ħanna u nresquh nmexxu ħana. Jiena niftakar meta kont fil-General Workers Union, l-ewwel agreement li għamilt kelli tarsna. Illi dak li għandhom problema ta' droga mhux jitkeċċew, ikunu unpaid leave. Jagħmlu l-programm u wara jiġu reinstated fil-job. Dik kont għamilta jien. Fit-tarsna mbagħad li nimxuha bil-mod il-mod fl-industrija privata. Xnajdlek, Sur Fenek, grazzi ħafna u nawgurawlek ukoll lilek il-lajt it-tajjeb u l-ħaddiema kollha tal-Caritas. Nixtieq il-lajt it-tajjeb il-poplu Malti u għawxi kollu. Grazzi, Sur Fenek. Lejl it-tajjeb.
Ciao. U a propositu, minna ftit ieħor se nagħmlu wkoll kollegament ma' Dun Manuel Zammit li huwa mill-Fondazzjoni Oasi li huwa wieħed il-fundatur tal-Fondazzjoni Oasi, Dun Manuel Zammit li nsellmulu wkoll minna ftit ieħor se nkellmuh. Hawnhekk għandna bidla sħiħa ta' mhux biss kultura u mentalità, imma donnu wara snin intbaħna illi inutli tkun heavy-handed, inutli, għax jkun iktar kontroproduttiv. Billi tingħata l-għajnuna tagħti futur blura l-żgħażagħ li jinqabdu. Eżatt. Maħniex qed inkunu heavy-handed, però qed inkunu Assertivi. qed inkunu assertivi. U jiena mill-żmien naħdem il-qorti bħala social worker. U minn hemmhekk nibtet l-idea li meta xi ħadd iġġelu jagħmel xi ħaġa bil-fors, tista' taħdem ukoll. Għax aħna kellna l-idea li volontarjament, mentri aħna qed nikkumbattu mhux il-persuna, aħna qed nikkumbattu il-persuna plus droga ġo moħħu. Mela il-volontà, il-free will, huma ftit diffiċli. F'ċertu każijiet, il-coercion, jiġifieri li ġel persuna tmur għall-għajnuna bil-fors, taħdem. Issa li rrid nispjega malajr u li min jidher qudiem il-bord irrid jagħmel dak li jgħidlu l-bord. Inkella jkun qed jiftaħ każ ġdid kriminali jekk ma jieħux dan l-għajnuna. Ok. Mela, jiena nirringrazzjak ħafna li kont magħna għaliex tgħidu li l-kollegament li kellna nagħmlu ma' Dun Manuel Zammit ma rnexxix, però nsellmulu minna u nafu li x-xogħol siwi tiegħu li qed jagħmel, nafu wkoll li huwa beneficjarju minn 15,000 euro li nġabru minn dan it-tribunal li tmexxi inti. Jiena ovvjament nawguralek iktar ħidma sfiqa f'dan it-tribunal, Viki Xikluna, Kummissarju tal-Ġustizzja, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna. Għandna se nieħdu pawża ta' ftit minuti, kien niġu lura se nitkellmu rigward il-pageant li se jsir għada ħamis ix-xirka fuq is-salib tal-Olja tas-Siġġiewi, inizjattiva tal-Banda San Nikola tas-Siġġiewi u il-programm sieħ se nitkellmu mal-persuna li qed jieħu ħsieba dina u se naraw filmati verament spettakolari tal-mixela fuq l-Olja tas-salib. Magħna.